Il-biża' ta' aktar żidiet fil-prezzijiet u nuqqas ta' provvisti jistgħu waslu għal riċessjoni matul l-ewwel nofs tas-sena d-dieħla. Hekk sostna Brian Muscat, manager ta' kumpanija lokali f'intervista illi kellu mal-Malta Today. F'dawn l-aħħar xhur il-kumpaniji u n-negozji bdew jaffaċċjaw żidiet qawwija fosthom fil-prezzijiet tal-merkanzija ta' diversi prodotti, kemm lokali kif ukoll internazzjonali. Kien għalhekk li l-Partit Nazzjonalista ressaq proposta sabiex tingħata għajnuna diretta lill-industrija biran li l-imprenditturi lokali jilqgħu għal din id-daqqa. Fil-fatt f'Settembru li għadda l-Partit Nazzjonalista ippropona li jitwaqqaf Fond Nazzjonali ta' 40 miljun euro sabiex jitnaqsu d-diffikultajiet u l-ispejjeż żejda. Iżda l-Gvern ta' Robert Abela baqa' ċas u ma għamel assolutament xejn. Din id-daqqa qed tirrifletti wkoll fi splużjoni fil-prezzijiet għall-konsumaturi, fi kliem sempliċi żieda fl-għoli tal-ħajja. L-indiċi tal-prezzijiet wara li fawwissu kien hemm żieda ta' 8% fil-prezz ta' diversi prodotti fuq l-istess xahar tas-sena ta' qabel, 9.6% f'Settembru u 9% f'Ottubru. Brian Muscat min-naħa tiegħu qal jekk l-affarijiet ma jinbidlux is-sena d-dieħla l-kumpaniji se jkollhom problemi kbar. Dan hekk kif hemm domanda kbira għal prodotti iżda l-provvista hija waħda żgħira u dan kollu se jaffettwa b'mod partikolari lil konsumatur li qed ikollu jixtri l-prodotti bi prezz iktar għoli. Huwa qal is-sitt xhur li ġejjin huma kruċjali hekk kif il-konsumatur ma jistax ikompli jħabbat wiċċu ma' dawn iż-żidiet. Żidiet li finalment se jwasslu wkoll għal pressjoni fuq il-pagi tal-ħaddiema. Dan is-sentiment qed jinħass ukoll fost diversi kumpaniji oħra inkluż dawk tal-manifattura u tal-farmaceutika. L-imprendituri stess qed jinsissu li l-Gvern għandu jintervjeni u jnaqqas ċerti piżijiet ħalli jittaffa il-piż fuq il-kumpaniji u n-negozji.